In-notar Tony Abela qal li ma ddikjarax il-kumpanija ma' traffikant ta' droga fl-assi parlamentari tiegħu għaliex m'għandux interess. Abela qal dan l-għada lill-ġurnal kulħadd żvela kif id-dikjarazzjoni tal-assi parlamentari tiegħu Abela għażel li ħalli barra Aġaka Fishing Company li fost il-5 azzjonisti tagħha hemm hu u Indri Zammit li weħel 18-il sena ħabs fuq traffikar ta' droga. Għaliex ma ddikjarajtix? Għax m'għandix interess u it is not an asset. Kellek dwar Simon Buzutti. Snin ilu Tony Abela kien qal li din il-kumpanija kienet se tkun likwidata, iżda dan ma sarx. Mhux biss jixru dan id-dokumenti tal-MFSA, iżda ma' One News iddikjera dan kellim tal-istess awtorità. Skont ir-records tar-reġistru tal-kumpaniji, il-kumpanija msemmija għadha fuq ir-reġistru tal-kumpaniji. Għalilna l-kellim illi żied li meta kumpanija tkun ilha ma tissottometti dokumenti lir-reġistratur il-liġi tagħti diskrezzjoni lir-reġistratur biex jibda proċess sabiex il-kumpanija tiġi kkanċellata mir-reġistru bħala defunct. Hawn ukoll il-kellim tal-MFSA jikkonferma li dan ma ġarax u għalhekk il-kumpanija għadha teżisti. Fil-fatt tista' taqbad topera minn għada. Abela waħħal fl-accountant meta mistoqsi dwar għaliex ma żammx kelmtu. Kumpanija ma' Indri Zammit għadha tidher fir-reġistru tal-MFSA għaliex ma kienitx likwidata. Sa fejna fjena l-accountant kiteb snin ħafna ilu biex dik il-kumpanija titneħħa. Għax l-assi tagħha kienet. Għamilx dan inti ma ċċekkjajtx? Għax interessanti. Fid-dawl li Simon Buzutti li ddikjara iktar minn darba li jekk ikollu xi ħadd li jagħmel xi ħaġa ħażina jitfgħu il-barra wara minuta, staqsejna dwar il-każ ukoll lil Simon Buzutti. Kellimtu lil Tony Abela fuq il-fatt li ma ddikjarax kumpanija li kellhom persuna kriminali.